F'ħames xhur l-inflazzjoni f'Malta u allura l-pis tal-għoli tal-ħajja kompla jiżdied xahar wara l-ieħor. Dan kien konfermat mill-ġdid illum permezz ta' ċifri li ħarġu mill-Eurostat, l-Uffiċċju Ewropew tal-Istatistika. F'Marzu li għadda r-rata tal-inflazzjoni kienet ta' 2%, sa wissu din ir-rata splodiet għal 3.4%. Meta wieħed jara r-rata tal-għoli tal-ħajja fuq bażi tal-aħħar 12 xahar, din kienet ta' 2.4% sa wissu li għadda, rata li hija ferm iktar ola mill-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u ħafna aktar mill-grupp ta' pajjiżi fiż-żona euro. Iċ-ċifri jikkonfermaw li l-għoli tal-prezzijiet f'Malta huma ferm akbar mill-prezzijiet fil-Litwanja, fiċ-Ċipru, l-Italja u l-Polonja u saħansitra aktar għoljin minn dawk fil-Ġermanja, l-Olanda, l-Iżvezja u d-Danimarka. Fost l-aktar fatturi li qed jikkontribwixxu għaż-żieda fl-inflazzjoni hemm is-żiediet fil-prezz tal-ħobż, iż-żieda fil-petrol u d-diesel u l-pis tal-kirjiet fuq diversi familji.